ma nistax ngħid li kuntent għal kollox. Din hija r-reazzjoni tal-Perit Joe Falzon li fl-aħħar snin okkupa l-kariga ta' awditur fl-uffiċċju tal-MEPA. Fil-kariga tiegħu huwa jinvestiga l-ilmenti tan-nies dwar amministrazzjoni ħażina fih dan il-MEPA. Weta niftit li ħafna drabi rakkomandazzjonijiet jiġu ignorati. Neħ il-fatt li sakemm nieħu risposta jgħaddi żmien qiegħed mingħand iċ-chairman, qed jiġri ħafna drabi li nippruvaw niġġustifikaw dak in-nuqqasijiet li saru fil-MEPA. Jistqar li qudiem iċ-chairman tal-MEPA Austin Walker għandu ma 12 rapport li l-kol qed jistennew ir-reazzjonijiet tiegħu. Huma ħafna jiġifieri? Żuli ħafna. Jisħaq li ċ-chairman Austin Walker li ġie appuntat mill-Prim Ministru iħares lejn l-uffiċċju tiegħu bħala inkonvenjent. Tul dal-aħħar żmien li hawnhekk dejjem ħassejt li ħarsu lejh bħala inkonvenjent. Fost ir-rapporti li ħejja dan l-aħħar kien hemm dak dwar il-ħatra ta' Petra Bianchi u ieħor tal-kap eżekuttiv tal-MEPA, Ian Stafrace, li l-kol ġew iċċensurati. Jiena nħoss li l-ħatriet ma sarux skont il-liġi. It-tnejnu. Għaliex? Għaliex ma ġietx osservata l-proċedura stabbilita mill-liġi. Il-liġi tistabbilixxi li tkun hemm proċess ta' għażla. F'dal-każ ma hemm bita taħtar minn wieħed mhix proċess ta' għażla. L-awditur ikkonkluda li fil-proċess tal-għażla kien hemm nuqqasijiet kbar. Anka il-minuti tal-laqgħat tal-bord fil-ħatra tas-CEO, da mhux qed nitkellmu fuq ħatra ta' skrivan, għaliex dal-persuna fl-opinjoni tal-bord huwa l-iktar persuna kompetenti biex tkun CEO. Għadin qasejt li diku. Dim kien ma tsiba. Iġew ikkonsidrati persuni oħrajn. M'hemm xejn. Imkienu. F'dan l-isfond jgħid l-awditur tal-MEPA, ir-riforma fil-MEPA inmweda qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Kienet waħda kosmetika. L-iskop tal-MEPA l-għana ħari tagħha huwa li aħna ngħixu aħjar f'pajjiżna. Sfortunatament da ma ġarax. Ir-riforma tal-MEPA taħseb li ħalli tleffet mixtieq? Kien hemm aspetti li naħseb kienu pożittivi f'dak li ġara, imma jiena naħseb il-biċċa kbira tal-riforma kienet pjuttost kosmetika iktar ħaġa oħra.